Waslu Malta 3 turbini ta' tip SGT-800 li se jfornu l-impjant il-ġdid tal-gass f'Dellimara. Manifatturati mill-kumpanija multinazzjonali Siemens fl-Iżvezja, it-turbini ntbagħtu lejn pajjiżna aktar kmieni fix-xahar ta' Novembru wara madwar sena ta' xogħol fuqhom. B'kapaċità ta' 50.5 megawatts kull waħda, it-turbini kummissjonati minn Electrogas Malta jużaw l-aktar teknoloġija avvanzata fil-produzzjoni tal-enerġija. Tant li l-mudell SGT-800 u meqjus bħala l-aqwa mudell manifatturat minn Siemens b'diversi impjanti madwar id-dinja jużaw din it-teknoloġija. Liema teknoloġija topra b'single shaft engine b'qawwa ta' 6640 dawra fil-minuta. Intant ix-xogħol f'Dellimara issa jinsab fi stadju avvanzat u fil-jum li ġejjin, it-turbini se jiġu muntati fuq il-post flimkien ma' turbina oħra li ġejja mill-Ġermanja u li se titħaddem bil-fwar bħala parti mill-impjant il-ġdid b'ċiklu kombinat. Dan kollu pare passu mal-politika tal-gvern li jiddiversifika l-provesta tal-enerġija waqt li naqqas l-emissjonijiet u trabijiet mill-arja. Apparti l-impjant il-ġdid, il-gvern se jkun qed ibiddel il-BWSC għal power station li taħdem bil-gass waqt li għaddejjin studji dwar il-pipeline tal-gass. Dawn flimkien mal-interconnector li tlesta u beda jopera f'April li għadda.